Permezz ta' kollaborazzjoni bejn l-Aġenzija Project Green u l-Kunsill Lokali ta' Santa Venera ittellet l-attività No Tricks Just Treats fl-okkażjoni ta' Halloween. Preżenti għal din l-attività kien hemm il-Kap Eżekuttiv ta' Project Green Steve Lull li spjega fil-ħidma tal-Aġenzija ma taqafx biss ma' reġenerazzjoni tal-ispazji miftuħa, iżda qed tagħti lura il-ħajja lil dawn l-ispazji għad gawdija tal-familja kollha u refera għal diversi attivitajiet li ġew organizzati anka tul ix-xhur sajfin. Propju hawnhekk ġewwa Santa Venera bil-kollaborazzjoni u bil-ħidma tal-Kunsill Lokali flimkien ma' ħafna għaqdiet tal-volontarjat Vendriżi ġewwa Ġnien Romeo Romano ittella din l-inizjattiva tant sabiħa ta' Halloween. Irridu nkomplu naraw li n-nies igawdu dawn l-ispazji ta' kwalità. Sattant il-Kunsill Lokali Santa Venera ħadem ukoll fuq xogħol artistiku biex tinħoloq atmosfera tal-biża' għal din il-festa fost diversi stands li ġew armati. Dwar dan tkellem aħjar Kerstin Dimek, Kunsiller f'Santa Venera. Kunsill Lokali ta' Santa Venera jorganizza din l-edizzjoni ta' Halloween. Pionieri li jgħinuna f'din l-attività huma l-Scout Santa Venera flimkien ukoll mal-aqdiet ta' din il-lokalità. Qegħdin iggawdu wkoll il-frott li ftaħna t-tieni parti ta' ġnien għal din is-sena inawgurat minn Project Green.